ħenna lina. Imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Omalla, Itlob għalina. imqazza xebba Sultana, Om ta' ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna, slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna iturufnati u li teba lilek nitniedu aħna nikbu u norfu f'dan il-wiet tad-dmuħ. Ejja mela bukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu il-kott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħalina, o bija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa Franġisku. Missierna li inti fis-mewit, jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li tritint kif is-sema ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, ħaffrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda flisna mid-denja men. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek it-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattal tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla, bdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omalla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbi, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om il-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja tagħna, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li siet safja, itlob għalina, Om li siet nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġel, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina. xebba kollha tagħha, bi Kristu Sidna, Amen.
Mill-logħra s-siġra tal-ħajja tal-isqof San Bonaventura. Liema nsir jista' jlissem, liema moħħ jista' jifhem id-doqol tan-nikef tiegħek, o Verġini Birka. Int kont preżenti għal dak il-ġrajiet kollha, dejjem qrib u ħadd sehem fihom b'kull mod. Int l-om l-aktar ħelwa tiegħek, meta s-sejf tan-nikef nifed il-fond ta' qalbek. Meta bajjejn mimlijin mħabba, ħares lek, witfa quddiem. U kelmet b'dawk il-kelmiet maħbuba. Mara, hawn wudlek. Biex tfaġġek fil-provi ta' grupp tiegħek. U kien jaf li din kienet aktar minfuda bis-sejf ta' kompassjoni milli kieku wieħed kont soffrejt dik il-batija fuq il-ġisem